Il-proġett tal-estensjoni tal-ST Microelectronics li se jiswa mal-200 miljun euro għaddej b'ritmu maġġel u l-Gvern qed jara li jnawgurah fix-xhur li ġejjin. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija u l-Intrapriża Silvio Xkembri waqt it-tnedija ta' investiment ta' 8 miljun euro fl-ewwel Semiconductor Competence Center f'Malta magħrufa bħala l-MSCC. Fakkar li dak tal-ST huwa l-akbar investiment dirett barrani lejn Malta. Iċ-ċentru se jkollu lan li jgħin kumpaniji li għadhom jibdew jibnu l-arfien ikollhom ir-riżorsi u anke l-kuntatti fis-settur tal-microchips. Il-Ministru Xkembri żvela kif il-Gvern kellu rispons pożittiv ħafna għas-sejħa għal startups f'dan is-settur. L-ewwel sejħa nistgħu ngħidu kienet suċċess ħafna aktar milli kien ħsibna. Fl-ewwel sejħa kien hemm diġà 42 startup li applikaw li minnhom issa għandna l-lussu li nażlu 12 minnhom. U 12 il-kumpanija l startups kollha fil-microchips walla kollha high value added kollha industri tal-futur ħajkunu qegħdin joperaw minn ġewwa pajjiżna. Waħda mill-prijoritajiet ewlenin taċ-ċentru ili jipprepara lil ħaddiema għal ħtiġijiet dejjem jikbru tal-industrija tas-semikondutturi permezz ta' korsijiet speċjalizzati, micro credentials, taħriġ immexxi mill-industrija u inizjattivi ta' riċerka. L-MSCC se jgħin kemm lil professjonisti tal-lum kif ukoll il-ġenerazzjoni il-ġodda biex kunu lesti għal bidliet globali f'dan is-settur. L-MSCC għandu wkoll rwol importanti fl-appoġġ ta' strateġiji Ewropej bħal European Chips Act. Il-Ministru Xkembri enfasizza l-importanza li l-Gvern ikompli investi fl-industrija tal-microchips. Illum anke fuq livell Ewropew iċ-ċipevet jitqiesu importanti daqs iż-żejt tista' tgħid. U Malta rnexxielna nassiguraw li jkollna tista' tgħidu riżorsa strateġika ġewwa pajjiżna llum għandna l-ikbar back-end operation tal-microchips fl-Ewropa. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Minħat jew il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise George Gregory tkellem dwar il-proċess li wassal għal ftuħ ta' dan iċ-ċentru. Dal-proġett ilu jinħadem issa tal-aħħar 12 xahar fejn sar ħidma l-ewwel net biex niffirmaw il-grant agreement mal-EU, imma fil-pront beda x-xogħol ma' Silicon Valley biex nattiraw kemm jista' jkun bejn Malta Enterprise u Silicon Valley nattiraw dawn l-startups lejn Malta. Matul din is-sena Malta se tospita l-Global Semiconductor Conference f'Novembru kif ukoll il-European Forum for Electronic Components and Systems u bekk qed tikkonsolida aktar il-pożizzjoni tagħha bħala attur ewlieni fis-settur Ewropew tas-semikondutturi.